Wara li tlieta filgħodu l-Prim Ministru Robert Abela spiċċa jiftaħar li ħoloq price war ta' min irraħħas l-aktar, numru ta' persuni ħarġu pubblikament jikkritikaw din id-dikjarazzjoni, tant li stqarrew li fil-verità qed jiġri eżatt l-oppost. Taħt l-istorja pubblikata minn dan l-istazzjon in-nies ikkummentaw li bl-iskema stabbiltà Abela ma ħoloqx price war ta' min irraħħas l-aktar, iżda ħoloq waħda ta' min jolli l-aktar. Dan hekk kif saħħu li ġimgħa wara l-oħra l-prezzijiet ta' prodotti essenzjali li ma ġewx inklużi f'din l-iskema fosthom frott u ħaxix frisk, bajt u priżet, prodotti tal-ħasil u prodotti tal-kura personali qed ikomplu jisparaw il fuq tant li l-paga mhux qed isservihom sal-aħħar tax-xahar. Oħrajn qalu li huwa evidenti li l-Prim Ministru Robert Abela huwa maqtuħ mir-realtà u mhuwiex iħoss il-pols tal-poplu. Dan li xaddew ix-xhur u l-pjaga tal-għoli tal-ħajja għadha ma ttaffitx. Kien hemm ukoll individwi li stqarrew b'mod ċar li l-Prim Ministru ovvjament mhuwiex qed iħoss dan kollu għaliex ma jafx jiġifieri tmur tagħmel ix-xirja. Matul ix-xhur li għaddew sħarriġ wara li ieħor wera kif ir-rat tal-inflazzjoni f'pajjiżna beqgħet ferm ogħla mill-medja taż-żona euro, dan fil-waqt li l-pagi issa ilhom staġnati għal 8 snin. Sħarriġ partikolari wera wkoll li ż-żieda tal-kola ittieklet kompletament mill-inflazzjoni li qed jaffaċċja pajjiżna. Intant il-Partit Nazzjonalista ilu x-xhur jimbotta l-proposti tiegħu bilan li l-Gvern ikun jista' jindirizza l-pjaga tal-għoli tal-ħajja fost l-oħrajn li ma jibqax jintaxxa il-kola kif ukoll li jkun hawn fond nazzjonali li jgħin l-importaturi u l-esportaturi sabiex il-prezzijiet jinżammu baxxi.